Se nieħdu d-deċiżjonijiet kollha li huma meħtieġa. Dan kien il-messaġġ ewlieni li wassal il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela permezz ta' kollegament telefoniku fuq il-programm Paper Scan il-ħadd filgħodu. Hawnhekk il-Prim Ministru reġa' spjega l-ħsieb wara d-deċiżjoni strateġika rigward il-ħtiġijiet tas-suq tax-xogħol wara evalwazzjoni li minnha ħareġ li pajjiżna m'għandux bżonn aktar ħaddiema tal-Wayplates u food couriers. Dr. Abela spjega kif din ma kienitx deċiżjoni iżolata. Nsemmi żewġ inizjattivi li kienu proprju f'din il-linja. L-ewwel nett il-liġi li tirregola temping agencies, jiġifieri dak l-aġenziji li xogħolhom huwa illi jġibu l-ħaddiema barranin minn barra l-pajjiż illi sakemm għamilniha kien settur illi lanqas temmen ma kienx regolat. Konna aħna illi daħħalna regolamentazzjoni għall-ewwel darba. Nsemmi wkoll l-skills card li għamilna fis-settur tal-ospitalità, settur tat-turiżmu, biex hemmhekk ukoll daħħalna l-element tat-taħriġ. Id-deċiżjoni li tħabbret aktar kmieni din il-ġimgħa tirrifletti studju li sar mill-Jobs Plus li wera kif pajjiżna jista' jieħu deċiżjonijiet importanti bħal din. Dr. Abela għadda messaġġ ċar lil dawk li qegħdin jippruvaw jieħdu vantaġġ mis-sistema. Dawk l-aġenziji jew dak l-individwi illi se jippruvaw jgħaddu mit-tieqa flok ma jgħaddu mill-bieb se jsibu rifjut ukoll. Kif diġà sabu għaliex irrifjutajna diġà mijiet ta' applikazzjonijiet dwar ħaddiema li dwarhom ippruvat tintlab il-logħba illi idaħħluhom ta' parsi biex jagħmlu xogħol joħorġu Malta stess. Imbagħad jaqilbuhom għal das-setturi li semmejt jew tal-couriers jew tal-Wayplates. U mbagħad wara li jaqilbuhom jgħaddu minn dik it-tieqa, imbagħad iġibu oħrajn fix-xogħol ieħor. Jien ngħid messaġġ ċara hawnhekk, m'hemmx lokal dan il-lob. Il-Prim Ministru sostna kif dan kollu jirrifletti ġustizzja ma' dawk il-ħaddiema Maltin u Għawċin li investew f'dan is-settur u minħabba l-influss ta' ħaddiema barranin ma kellhomx ħlas xieraq. Dan fil-waqt li fakkar kif il-ħaddiema barranin li diġà qegħdin fis-suq mhux se jitkeċċew hekk kif xejjen rapporti fil-midja dwar dan. Hawnhekk il-Prim Ministru reġa' riafferma kif Gvern Laburista se jibqa' jifhem u jirrispondi għal ħtiġijiet tal-ħafna. Mistoqsi dwar l-infurzar fejn jidħlu l-imwiet u s-siġġijiet ta' stabilimenti tal-ikel, Dr. Abela reġa' sostna kif hawn għandha tkompli l-ħidma biex jintlaħaq il-bilanċ bil-prinċipju ewlieni jibqa' dak li ma jistgħux igawdu l-ftit għad-detriment tal-ħafna. U l-istess hawnhekk l-appell ċarti għaj lin-negozji. Jiena nemmen hemmhekk li rridu noħolqu infrastruttura fejn in-negozju iva jkompli jikber, jkompli jimraħ, però wkoll li jopera b'rispett. Jiġifieri l-appoġġ tagħna lejn in-negozju ħajbqa' wieħed b'saħħtu kif dejjem kien imma dak li nitlob lura huwa jiena li jkun hemm rispett reċiproku lejn kull min jista' jiġi offettwat b'opera ta' dak in-negozju partikolari. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jappella favur l-infurzar kif diġà sar f'diversi lokalitajiet fejn in-negozji ma jimxux mar-regolamenti bil-għan li jibqgħu jiġu mħarsa il-karatteristiċi partikolari tal-ibliet u l-irħula Maltin u Għawċin.